Jisiru ħafna taħdidiet bi kliem sabiħ ħafna wediet u forsi illużjonijiet, proġetti kbar u pjanijiet. Bis meta nsaqsi fejn wasalna, x'aktarx li tweġiba qatt ma nsib. U hemm il-kummissjonijiet jinfittxu soluzzjonijiet. Ma ntlabukati dritt tal-qrati, proċessi twal u ġurijiet. Biz meta nsaqsi fejn wasalna, x'aktarx li tweġiba qatt ma nsib. Ejjew nippruvaw il-kol flimkien, ikunu minn tal-ewwel fuq quddiem. Nagħmlu l-ewwel pass li jkun sinjal tarida tajba. Ejjew nippruvaw inħallsu fuq biex ninsegwu l-firda fost il-fuq. Jekk irridu żgur insibu triq ma naqtawx qalbna. U kien delegazzjonijiet li suppost isolvu l-kriżijiet. U aktar diskussjonijiet biex jieqfu l-gwerer u l-imwiet. Bitna imħabba ġewwa qalbna, ma naslu kien jkun għad xejn. Ejjew nippruvaw nkomplu flimkien, inkunu minn tal-ewwel fuq quddiem. Nagħmlu l-ewwel pass li jkun sinjal tarida tajba. Ejjew nippruvaw inħallsu fuq biex ninsegwu l-firda fost il-fuq. Jekk irridu żgur insibu triq ma naqtawx qalbna. B'impenni rridu nuru bil-fatti mhux kliem. Ma nistgħux inħarsu lura biex nimxu l-qudiem. Ejjew nippruvaw inħarsu fuq biex ninsegwu l-firda fost il-fuq. Jekk irridu żgur insibu triq ma naqtawx qalbna. Ejjew nippruvaw biex vera ġdida nispiċċaw. Smajna l-introduzzjoni bil-kanzunetta Ejjew nippruvaw.